ċifri maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li r-rata annwali tal-għoli tal-ħajja irdupjat meta kumparat max-xahar ta' qabel. Fil-fatt f'Ottubru ir-rata tal-inflazzjoni kienet 1.4%, żieda ta' 0.7% fuq ix-xahar ta' qabel. L-ikbar impatt fuq l-għoli tal-ħajja tkejjel fl-indiċi tal-ikel u x-xorb mhux alkoħoliku, żieda ta' 0.53%. Dan kollu jkompli jikkonferma li l-pis tal-għoli tal-ħajja qed jinħass fuq kulħadd, b'mod partikolari fuq dawk l-anzjani u l-familji li mhux qed ilaħqu sal-aħħar tax-xahar u li ma jaffordjawx illi jixtru l-affarijiet bażiċi. Dan apparti l-pis tal-prezz tal-mediċini u anke l-kontijiet tad-dawl li raw żidiet kbar fl-aħħar xhur. Il-Partit Nazzjonalista jilol dawn l-aħħar ġimgħat jappella lill gvern Laburista sabiex indirizza l-problema tal-għoli tal-ħajja. Iżda diversi ministri u deputati Laburisti, inkluż il-Prim Ministru nnifsu qed jippruvaw ipinġu stampa feliċi, b'ħafna minnhom iġibu l-iskuża li l-ħajja qed tolla madwar l-Ewropa kollha. Eżerċizzju li kien għamel ftit tal-imilu Net News wera li x-xirja ta' affarijiet li kull familja tuża ta' kuljum għoliet bi kważi 10% f'temp ta' 12-il xahar.